Il-Forzi Armati ta' Malta b'59 suldat ġdid. Huma ingħataw il-ġurament tal-ħatra waqt il-Passing out parade li saret fil-Barracks tal-Forzi Armati f'Luqa. Fost id-59 suldat ġdid, tfajla wahda biss. Marionazzopardi, plejer tat-tim nazzjonali Malti tar-rugby li daħlet bħala parti mill-iskema tas-suldati atleti. F'din l-iskema hemm ukoll il-plejer tat-tim nazzjonali Malti tal-futbol ta' taħt il-21 sena, id-difensur Jesus Camilleri, li iżda ma kienx preżenti għaċ-ċerimonja għaliex bħalissa jinsab mat-tim Malti għal partita internazzjonali fl-Ukrajna. F'kemmtejn li jagħmel il-kap kmandant tal-Forzi Armati, il-Brigadier Martin Xwiereb, faħħar lil dawn is-soldati talli l-maġġoranza tagħhom aċċettaw illi jservu barra minn Malta f'missjonijiet tal-Unjoni Ewropea fuq mandat tal-Ġnus Magħquda. Waqt iċ-ċerimonja spikkat il-preżenza tal-qraba tas-suldati l-ġodda li għal dawn l-aħħar 18 il-ġimgħa kienu ta' appoġġ għalihom sabiex waslu sawn. B'kollox kienu bdew il-kors tar-rekluti ġodda 75 persuna li iżda temmewh b'suċċess 59.